it-tislima. Għaddisa Marija u Malla, id-lopalina mid-dibli, issa u fissija tal-mawtana għamel. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejlija tim-birkajn tifost il-nisa, birek il-frottet.
tal-Grazzja u nsellmula flimkien bl-innu il-qaħħa it-tislima. Flimkien. Flimkien. Viva il-Madonna tal-Grazzja!
Issa nselmu flimkien lill-Omna Marija bil-kant tal-Ave Marija. L-aħwa nistidinkom biex nitfaw il-ħarsa tagħna fuq iġbija ta' Omna Marija u fil-bidu ta' din il-mixja tagħna ma' Marija ejjew narfuha bħala l-om ta' kull wieħed u waħda minna. U għax aħna ulieda, aħna aħwa ta' xulxin. Fiħdana għada żomm il-ħuna l-kbir
lill-Mulej Ġesu. Bħarsitna fuqha ejjew impoġġu fi ħdana il-familji tagħna. Aħna nitolbu għall-familji tagħna bl-esperjenzi kollha li għaddejjin minnhom ejjew nitolbu għall-Knisja. Sabiex kull wieħed u waħda minnha nkunu Knisja skont il-qalb ta' bina Ġesu. Ejjew nitolbu għall-Malta tagħna sabiex inkunu soċjetà kif tixtieqi. Soċjetà li fiha kull wieħed u waħda minnha nkunu dixxipli ta' Ġesu. Ejjew nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja, il-paċi li tant għandna bżonn. Nitolbu wkoll għal pajjiżi fejn hemm il-gwerer. Ejjew nitolbu għal paċi bejnietna. Sabiex aħna li aħna devoti tal-Madonna tal-Grazzja ikunu strumenti tal-paċi. F'mument ta' skiet. Bajnejna fuq għajnejn Marija. Ejjew nagħmlu t-talba tagħna lilha. Aħna li narfuha bħala l-om ta' kull wieħed u waħda minnha. Ejjew insellmula flimkien, Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna tal-Grazzja, itlob għalina. Issa ħanservu l-Marija bil-poeżija. B'dal-jum għażiż għalina, nifirħu żabbari, jawm tal-grazzi kollha, madwarek miġburin. Sultana tal-imħabba, Sultana kollok ħnina, għax fik il-wens insibu, ħanserħu għal-pajjina. Marija insellmulek, fis-sema fl-art Sultana, f'riġlejk il-qedu talbina, għax nafu li tismana. B'dil-belt l-istorja kbira, in-nies tiġi biħġara, biex hawn f'dan is-Santwarju titolbok bl-akbar ħrara, biex inti tisma' talba, biex inti tħenna liha. Jawm fil-grazzi kollha, ismagħha din is-sija. Marija insellmulek, tas-sema fl-art Sultana, f'riġlejk il-qedu talbina, għax nafu li tismana. U sikta f'da s-Santwarju, indejjem qed tistenna, it-talb tal-nies ħerqana biex qalbhom bik titenna. Kull talba tkun milquha, ukoll jekk tkun bla kliem, għax int bħarsa taħnina f'kull qalb iġġib is-Sliem. Marija insellmulek, tas-sema fl-art Sultana, f'riġlejk il-qedu talbina, għax nafu li tismana. Ħanitolbuk li twassal
kull karba, kull tnejda, għandak li ħalaq kollox biex nelbu kull taqbida. Mal-ħażen li jassarna u jimlaqlu bid-dieqa biex qatt ma naqtu qalbina quddiem femiet qarrieqa. Marija insellmulek, tas-sema l-art sultana, f'riġlejk il-qedu talbina għax nafu li tismana. Tas-sema l-art mażula biex tkun tagħna reġina, ħarisna minn kull deli u l-ħażen li jifnina. Is-Sliem għalik Marija, tagħna tal-bnedmin, żomm ħarstek dejjem fuqna għax aħna midinbin. Marija insellmulek, tas-sema l-art sultana, f'riġlejk il-qedu talbina għax nafu li tisbana. Ngħidula flimkien, viva l-Madonna tal-Grazzja! L-aħwa s-sama l-innu tal-Madonna tal-Grazzja u Marija Vara tal-Grazzja. Ħanibdew il-mixja tagħna. Hekk nistedinkom biex ninaqdu flimkien issa wara il-Madonna wara l-Vara tal-Madonna tal-Grazzja biex nitolbu it-talba tar-Rużarju fil-bidu tal-Purċissjoni. Għalhekk nistieden il kulħadd biex issa nimxu flimkien wara il-Vara tal-Madonna u flimkien nitolbu t-talba għażiża tar-Rużarju flimkien u nofruhom għall-bżonnijiet tal-familji tagħna. Flimkien, viva il-Madonna tal-Grazzja!
Fissirna li inti tismewik, jitqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun li tiġi fis-sema hekk dak l-art. Nada kuljum. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, interventi fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Sliem għalik Marija, frott tal-Ġustija Ġesu. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, interventi fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, interventi fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, interventi fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, interventi fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. It-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, il-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, il-birka inti fost in-nisa, u kbira fil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria al Spiritu Santo. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, u l-Unitjomna, għalik jisma tal-tana. Jitqaddes ismek, tiġi sarnatek ikolli trident kif is-sema jdoħlar. ħobżat kuljum għatina llum, aħfrinna l-lumidna, bħalma nafru l-minoħati għalina. La daħalix fi tiġrib, iżda lista minn kull denja amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, il-Mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-Ġustija Ġesu. Għadisa Marija u Malla, it-Lokalina midbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja Mimlija, tal-Tana, Ġakbu bil-Kalina, l-Inkurunazzjoni tagħna, ħ'Ġeż Ż'Zultier,
għafrinna d-dubina, għalissa minna tal-infern, unġenna l-irkolla, l-aktar dawk li għandhom bżonn ħafna tiegħek. Nikkonsidraw il-kontemplaw fil-raba misterju tal-fed, meta sina Ġesu Kristu kien ippreżentat fil-tempju. ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubitna bħalma naffru l-minoħati għalina, la daħalix fit-tiġrib, iżda issa minn kull dejn jagħmel. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, bimbirek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Marija, bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Gloria il-Missija, u l-Ilet u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uvi li inti omna, għalik isma tal-btana, damna għanna nafru l-minoħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda l-issa minn kull dejjem. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja biblija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Sliem għalik Ġer bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dabitna, eħlisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-ewwel kollha aktar dawk li għandhom bżonn ta' għnina tiegħek. Salve Reġina, Sliem għalik Sultana, tal-mina ħajja d-dawta matana. Sliem għalik li l-ekinajtu, aħna il-turrufnatu l-ġiteba, dilek il-ġitritu, aħna l-nikbu, l-awfu dan il-wid tal-mot. Avukata tagħna. L-ewwel lejn dak-lajnejn tiegħek tal-mina, urina wara tal-ġurnament, Ġesu propri dilek tal-ġuftier, u ħanina, u bkija, u ħelwa, u verġina,
it-Tropalina għad-Isa Malla biex ikun jisqoqilna dak li weredna Kristi. Skont il-tema tal-Papa. Marija, bil-grazzja Biblija, il-mulej tiegħek, bil-karenzi fost il-nisa, u direk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għad-Isa Marija Malla, it-Tropalina midwin, issa u tissija tal-mowtana Amen. Versi fitweli. Malla it-Tropalina, Slimalek Marija, bil-grazzja Biblija, il-mulej tiegħek, u bil-karenzi fost il-nisa, u direk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għad-Isa Marija Malla, it-Tropalina midwin, issa u tissija tal-mowtana Amen. Verġni wara tweli. Malla it-Tropalina, Slimalek Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, bil-kajuti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għad-Isa Marija Malla, it-Tropalina midwin, issa u tissija tal-mowtana Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem, ta' dejjem Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem, ta' dejjem Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem, ta' dejjem Amen. Mulej, nina, Mulej nina, Kristu, nina, Kristu nina, mulej, nina, Mulej, Sultana, mittella s-sema, it-Tropalina, Sultana, tal-Ħruġ muqaddes, it-Tropalina, Sultana, tal-familja, it-Tropalina, Sultana, tal-paċi, it-Tropalina. ħaruf ta' Alla, titnexħi n-nubiet tal-Jimxa. ħaruf ta' Alla, titnexħi n-nubiet tal-Tidja. Ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla, titnexħi n-nubiet tal-Tidja. ħenna lina. O Alla, nitli liedek li ma tħabbira tal-Anġelu, li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Qazza Marija, għatina nitolbu liedna li nisqarruha Alla, li nkunu mejjuna mit-talb tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Fis-sem tal-Missier u tal-Iber u tal-Ispiritu Santu. Amen.
𝐿-Aħjar
ninsabhom miġburin, minn qalbna nsellmulek, Sultana taż-Żabbarin. Ħares ftit lejn dawn uliedek, hawn ġol Misraħ miġburin, bit-triqat kollha mżejna u bin-nies miżawdin. Birek int lil din il-folla li ħarġet apposta hawn għalik. Birek int lil morda kollha li l-faraġ fid-djarhom isibu fik. Żomm idejk fuq il-familji, birek int li tfal ċkejknin, birek int li żgħażagħ tagħna u lill-anzjani mwarbin. Birek int lill-istranġieri biex għalihom tkun il-ken, birek int lill-priġunieri biex għalihom tkun id-dem. Warda sbejħa qed inħejjulek kollha deb mill-aktar fin biex mill-warda li naqdu aħna taħt id-del tiegħek u tal-bambin. Għax ħadtu xejn ma jista' jifridna mill-imħabba lejn din l-om, għax aħna wliedek u inti omna li taħt mantalek dejjem żomm. Għalhekk sliem għalik omna tal-Grazzja, sliem għalik il-Qudusija, sliem għalik nerġgħu ngħidulek minn kull qalb Żabbarija. Viva l-Madonna tal-Grazzja!
Ejjew nitolbu flimkien il-Kurunella l-Sittna Marija tal-Grazzja meqjuma fis-Santwarju tagħha ħaż-Żapar. Oħanina tagħna Sara, kif ninsabu hawn miġmugħajn, nagħtuk ġieħ bil-ħrara kollha minn nubietna subbenin flimkien Marija għajn tal-Grazzja, Ġesu l-istess tniena, waqt il-mewt inti magħna minn tal-għadu il-ħiena. Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbirkinti fost il-nisa mbirek il-frott ta' ġuftier Ġesu. Inkantaw flimkien. Amen.
sema bniedem li bil-grazzja inti mimlija ma' t-tislima li bentalla nistel fik ruħ il-tusija fl-imkien o Marija għajn tal-Grazzja, Ġesu, l-istess fnina. Waqt il-mewt inti għafmanna minn talatu eqret il-ħina. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja mimlija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-Ġultier Ġesu. Tfisser ena u ħnina u daġġieħ li tal-lajtik intaxxaħt il-mistiralla u ibnu nizel għammar fik flimkien. O Marija, għajn tal-Grazzja, Ġesu, l-istess ħnina. Waqt il-mewt inti għafmana minn talatu eqret il-ħina. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-Ġultier Ġesu. tal-Grazzja u Marija bint Sant'Anna. Għaliex għandna grazzja tfisser oħla wisq mill-oħla manna. Flimkien o Marija għajn tal-Grazzja, Ġesu, l-istess ħnina. Waqt il-mewt inti għafmana minn talatu eqret il-ħina. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-Ġultier Ġesu. Perché la Madonna las isfai sana in dawar il-ġonna u il-flok sultana. Flimkien kollok ħnina, għarus l-Spiritu Santu ġid is-sema minna ġina, ġemjien, o Marija għajn tal-Grazzja, Ġesu, l-istess ħnina. Waqt il-mewt inti għafmana minn talatu eqret il-ħina. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja mimlija. Jekk titnub b'bniedem jaqa' int biex terfgħu tieħdu triq, int wara lina bil-ġewwiet tal-ħniena tiegħek flimkien. O Marija għajn tal-Grazzja, Ġesu, l-istess ħnina. Waqt il-mewt inti għafmana minn talatu eqret il-ħina. Sliem għalik Marija, bil-Grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-Ġultier Ġesu.
Inkom nagħtu kull foħrija, għax kulena wkoll kuletina riddu tagħmlu lil Marija flimkien ma' Marija għajn tal-Grazzja mont Ġesu l-istess ħina. Waqt il-mewt li għammana minn tal-għadu eħret il-ħina. Slim għalik Marija bil-Grazzja mimlija l-mulejnija bil-minti fost il-nisa u fira bil-prot tal-Ħ𝐚ż Ġesu. Baru bla-art, huma l-favuri li wrejt kull żmien lejn il-lejk ir-rikorra. Il-ħlist kemm il-darba l-mistenijietna fit-tabbit u ħlisthom mill-eħrex id-dewwa. Ħares li wkoll nitolbok mill-edewwa dar-ruħ din il-ħajja wara mewti tabdilu għas-sardi il-bwieni tal-Purgatorju. Amen. Jew nagħtu dan it-talb kollu tagħna bejn nerġgħu nselfu lill-Omna Marija fit-talba Kisa tas-Santa نقع من النص نقع في الجنب نخلي الناس امشوا
Madonna. Fit-tmiem il-mixja tagħna ma' Marija fihom il-festa tagħha, ejjew nerġgħu ndawru l-ħarsa tagħna fuq il-ħarsa tagħha. Il-ħarsa tagħha li twassalna għand bina Ġesu. Ħarsa li turina li hija l-omm ta' kull wieħed u waħda minna. Fit-tmiem il-festa tagħha ejjew nersqu lejha fit-talb. U nkomplu npoġġu fi ħdana il-familji tagħna. L-esperjenzi kollha li ngħaddu minnhom sbieħ u inqas sbieħ tal-ħajja. Il-omm ta' kull wieħed u waħda minna. Bina Ġesu qed jgħidilna għawni ommok. U qiegħed jgħid lilha għawnu ibnek, għawni bintek. Kuti ejjew inkomplu nsibu omm f'Omna Marija tal-Grazzja. Il-mixja tintemm x'hawn, imma x-xewqa tagħha hija li nidħlu magħha fis-Santwarju. U hemmhekk insibu din l-omm li tkompli tieħu ħsiebna f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Insibu omm li tixtieq tressaqna lejn il-kelma ta' bina Ġesu. Insibu omm li tixtieqna nersqu għall-quddiesa tal-ħadd. Insibu omm li tixtieqna nersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u tal-Ewkaristija. Huwa l-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu lill-omm tagħna meta nersqu lejn bina Ġesu. U nkomplu nixorbu minnu ħalli nkunu d-dixxipli tiegħu. Hekk nixtieq mill-ġdid inħarsu
lejn l-għajnejn ta' din l-om. Unżommu moment ta' skiet. Ejjew inżommu ftit ħin ta' skiet. U kull wieħed u waħda minna nagħmlu t-talba tagħna lil Madonna tal-Grazzja. Ejjew nitolbu flimkien it-talba lill-Omna Marija tal-Grazzja. O Marija, teżorira tal-Grazzi kollha, għajn tal-perseveranza għat-tajbin u tantima u maħfra għal-ħżiena, dawl fil-qer u serħan fit-taħbiet tal-ħajja, saħħa u fejqana l-morda. Iqaf miegħi nitolbok f'kull tfixkiel li nsib ruħi fih. Għatini l-grazzja li tant għandi bżonn. Ejjew nitolbu il-grazzja li għandna bżonn minn Alla bl-interċessjoni ta' Marija, Omm il-Grazzja. Gbar u blaqatu mal-favuri li urejt f'kull żmien lejn mill-lejk irrikorra. Int ħlist kemm il-darba l-missirijietna fit-taqbil u ħlisthom mill-leħrex edewwa. Ħares li wkoll nitolbok mill-edewwa tar-ruħ din il-ħajja u wara mewti taffili u qassar li l-pwini tal-purkatorju. Ejjew insellmu lil Marija flimkien. Is-Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Omm tal-Grazzja, itlob għalina. L-aħwa mill-ġdid nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex kellna festa sabiħa li tixraq lil Madonna tal-Grazzja. Grazzi mill-qalb il dawk kollha illi taw sehemhom. Naħseb ħaqhom ċabċifa kbira il dawk il-persuni kollha illi jaħdmu fil-parroċċja tagħna, fir-raħal tagħna biex għamilna festa denja lil din l-Omm tagħna tal-Grazzja. Issa nistieden lil kulħadd sabiex flimkien ma' ġbija ta' Omna Marija tal-Grazzja nidħlu ġewwa s-Santwarju tagħha u flimkien hemmhekk inkantaw l-antifona lil Marija u nirċievu il-barka ta' bina Ġesu. Mill-ġdid flimkien, viva il-Madonna tal-Grazzja!
Oremus Deus, qui nobis sub sacramento mirabile passionis, Tue memoriam redi Christi, trigue quesimus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria benedicari, ut redemptionis Tue fructum in nobis susciter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Nitolbu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għal-nies tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem għal-nies ta' Ġesu, imbirek għajnal mazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakramentali, imbirek għal-Ħbieru Alla Marija Santisma, imbirek għal-Mazza Immakolata Procession tagħha, imbirek il-Tubra tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni, imbirek San Ġusep għal-Rus Assismu tagħha, imbirek għal-Flanġ li l-Qaddisin kollha.